Iswal il-ġodda li nfetħu f'Mater Dei fl-aħħar ġimgħat bdew iħallu l-frott. Dan għax skont tarif li kiseb One Use jirriżulta li wara li bdiet tintuża t-taqsima magħrufa bħala Medical Admissions Unit kien hemm diversi jiem fejn fl-isptar Mater Dei ma kien hemm ħadd rikoverat fil-kurutur. Il-kap eżekuttiv tal-isptar Ivan Falzon tkellem b'sodisfazzjon dwar dan ir-riżultat u fisser kif dan kien grazzi għal ħidma li saret minn diversi persuni. Finqas minn ġimgħa minn meta ġew uffiċjalment inawgurati il-wards il-ġodda f'Mater Dei qegħdin jintużaw b'mod komplett. Dan kien possibbli biss bl-input li kien hemm il-professjonisti mill-ħaddiema tagħna. Il-proġett ta' swal il-ġodda fisser weda oħra mwettqa fi żmien stipulat. Wara li nstab li dawn ma setgħux jinbnew fuq id-Dipartiment tal-Emerġenza minħabba konkos inferjuri, il-Gvern impenja ruħu li l-proġett ta' 11 miljun euro isir f'post ieħor kif fil-fatt sar biex fil-Medical Admissions Unit hemm 60 ħaddiem ġdid, 50 infermier u 10 care workers. Flimkien ma' swal il-ġodda iddaħlet ukoll sistema li se żżid l-effiċjenza. Ma' dan il-building illonċjana wkoll proċess ġdid ta' kif nimmaneġġjaw is-sodod biżjed effiċjenza. U dan qed iħalli riżultati mixtieqa. Iswal il-ġodda se jnaqsu l-ħinijiet ta' stennija ta' pazjenti fl-emerġenza biex tinstabilhom sala. Fihom se jkun hemm ukoll żona l-osservazzjoni u huma parti minn pjan ferm akbar biex is-servizz tas-saħħa pubbliku ikollu iktar sodod.